Nistieden issa li chairman tal-Life Network Malta għal messaġġ tagħha Dr. Miriam Xiberras. Għadna kif smajna diskorsi mill-movimenti, hekk kollha ta' favur il-ħajja. Wara d-diskors kommoventi ta' ġana, kważi tħallik bla nifsa qas jibqalek xtajt. Issa wasalt jien biex nagħmel id-diskors tal-eluq. Importanti ħafna li nisimgħu dan il-messaġġ. X'inhu l-messaġġ prinċipali ta' dan ir-reli? Huwa messaġġ favur il-protezzjoni tal-ħajja mill-konċepiment, kontra l-emendi proposti fil-liġi li b'xi mod ipoġġu l-ħajja tat-trabi fil-bidunet fil-periklu. Ir-reli jagħmel appell imqanqal il-membri parlamentari tagħna sabiex jibqgħu jiddefendu l-ħajja. Li jiddefendu l-ħajja mill-konċepiment mingħajr kompromessi, kontra l-ifriżar li jwaqqaf il-ħajja u jpoġġiha fil-periklu, kontra prattiċi li joħolqu tfal biex intenzjonalment jitwildu l-tiema. Qegħdin hawn favur ugwaljanza ġusta, ugwaljanza vera, ugwaljanza li tipproteġi l-ħajja mill-konċepiment. Vuċi għal min m'għandux, għal vulnerabbli. Għalunna li ġibna l-ġana biex imbeżżu mill-abort. Hekk għalunna. Aħna nħossuna onorati li ġana setet tingħaqad magħna. Onorati għaliex għalkemm titkellem mill-esperjenza kera tal-abort, però ġana hija bniedma pożittiva. Ġana tafferma l-ħajja, kull ħajja mill-konċepiment, sal-mewt, il-valur imprezzabbli ta' kull ħajja hija unika. Noqogħdu attenti l-aħwa, l-abort ma jidħolx f'daqqa. L-abort jidħol jekk nibdew nilagħbu mal-liġi li tipproteġi l-ħajja mill-konċepiment. Jekk nibdew nagħmlu eżenzjoni, niftħu xquq, nagħmlu l-kompromessi. Aħna qegħdin hawn biex inwasslu messaġġ il-parlamentari tagħna. Ngħidulhom lob mal-liġi li tipproteġi l-embrjon uman ikollu effetti diżastrużi. Għandna liġi li tirregola l-IVF, li tgħin il-koppji, li taħdem, iżda li ma tinsix li hemm persuna oħra involuta, it-tarbija li titwielet minn dan l-intervent. Malli l-isperma tiffertilizza l-bajda, hemm ħajja umana ġdida, ħajja umana fil-bidunet. Kif konna jien u int, ħajja ġdida mhux oġġett. Għalhekk meta nitkellmu dwar l-embrjon uman, nitkellmu dwar wieħed minna. L-embrjon uman huwa wieħed minna. Għalunna li qed nagħmlu xi kampanja kontra l-għajnuna lil koppji li għandhom problema ta' infertilità. Mu veru xejn. Huwa tangan li nilagħbu bil-kliem u nħawdu n-nies. Aħna anzi nawguraw li l-koppji jiġu mejjuna kemm jista' jkun. Iżda dan ma jfissirx li ninsew l-interessi ta' tfal li għad iridu jitwildu. Il-liġi bbażata fuq l-ifriżar tal-bajda taħdem, tagħti riżultati tajba, tista' tkun aħjar. Għadna ġodda l din it-teknoloġija f'Malta. Jekk verament irridu ngħinu l-koppji, nagħtu iktar cycles b'xejn. Nistgħu ninvestu fit-training tal-istaff tagħna f'ċentri li għandhom success rates ħafna ogħla minn tagħna. Jekk verament l-intenzjoni hi li ngħinu l-koppji u fl-istess ħin imma nipproteġu l-ħajja. Inħallu wkoll lill-koppji liġi ta' serħan il-moħħ u di ftit ngħiduha fejn ma jridux joqogħdu jewdnu li għad baqalhom ħajjiet fil-friża u liet li ma jistgħux iweldu aħwa ta' tfal li diġà għandhom. Kemm smajna li għandu jkollna għażla fl-IVF bħal pajjiżi oħra ta' barra minn Malta. Imma aħna ma nistgħux inqablu lil Malta ma' pajjiżi oħra f'dal aspett. Ma nistgħux. Għaliex? Għax tista' tgħid li fil-pajjiżi l-oħra tal-Ewropa
tilfu r-rispett tal-ħajja. Iktar protett annimal. Tilfu rispett tal-ħajja, idħlu fuq l-internet u taraw, jaqbdek il-biki. Tfal misjuba mormija f'parks, ħajja ta' kuljum. In-numru kbir ta' tfal tal-abort, ikexkxek, ġenerazzjonijiet ta' tfal li tilfu ħajjithom, maħsuda fl-isem tal-għażla, fl-isem tal-libertà. Da mhux avvanz li rridu f'Malta, mhux avvanz ta' soċjetà. Allura, jekk dan il-pajjiżi laqqas jagħtu valur il-ħajja fil-ġuf, aħseb wara kemm jistgħu jagħtu każ tal-ħajja meta tkun ferm iżgħar, jiġifieri fl-istadju ta' embrjun. Għalihom li tifriża ħajja, li tarmi ħajja, li tagħżel ħajja minn oħra, ma tagħmilhomx differenza. Mhux bħalna. Aħna dawn l-affarijiet ma nagħmluhomx, ma rriduhomx jiġru f'pajjiżna. Il-liġi tal-protezzjoni tal-embrjon uman mhux permess fiha li tifriża ħajjiet bħala regola, imma biss fl-eċċezzjoni. U din nixtieq nispjega għax qed jingħad ħafna miżinterpretazzjoni fuq il-medja. Ħa nispjegalkom. M'għandniex nabbużaw mill-artiklu li hemm fil-liġi li tippermetti li friżar tal-embrjon uman f'ċirkostanza partikolari waħda biss, deskritta bħala forza maġġuri. Dan jiġri meta jkun hemm xi ċirkostanza fejn l-om jiġrila xi ħaġa serja jew ġejja, jew xi accident, qabel ma l-embrjon jitpoġġa f'ġufa. Dan l-argument qed jintuża ħafna anke min nies fl-awtorità tal-pajjiż biex jikkwota l-liġi barra mill-kuntest tagħha. Ħa nagħtikom eżempju ieħor. Jekk il-liġi kriminali lili tatini li niddefendi l-ħajja tiegħi, jekk inkun medda minn xi ħadd, il-liġi ma tiċċensurakx jekk inti tieħu l-ħajja ta' dak li jkun se jieħu l-ħajja tiegħek, jiġifieri suppost jiena medda u xi ħadd qed jipprova joqtolni. Il-liġi tħallini niddefendi lili nnifsi, self-defense. Din hi eżempju ta' forza maġġuri oħra. L-ifriżar tal-embrjon fil-liġi kif inhi bħalissa, ekku forza maġġuri biss, mhux regola, u angan li ngħidu li l-ifriżar jeżisti għaliex bħala regola mhuwiex permess, anzi huwa legali. Każ ta' eċċenzjoni jew kontingenza ma japplikax għal-liġi in ġenerali, imma qiegħed hemm biex meta tiġri dik l-eċċezzjoni jidħol in vigore hu. Ejja nkomplu nitkellmu dwar l-ugwaljanza. Qegħdin niftaħru ħafna li sirna minn tal-ewwel Malta fl-ugwaljanza. Imma aħna mhux dik l-ugwaljanza rridu. Aħna wkoll irridu pajjiż fejn l-ugwaljanza vera tfisser li l-ħajja mill-konċepiment tkun protetta. Irridu ugwaljanza fejn kemm jekk jien fl-istadju ta' embrjon, kemm jekk jien fl-istadju ta' tarbija fil-ġuf, kemm jekk jien għadni kif twelidt, kbirt, għandi diżabilità, jekk jiena xieħa f'nofsa sodda fl-aħħar ta' ħajti. Ugwaljanza hemm postalija, protett fis-soċjetà, dik l-ugwaljanza li rridu aħna. L-ugwaljanza ġenwina tagħti każ l-interess ta' tfal. L-ugwaljanza ġenwina ma tagħmilx it-tfal oġġett għas-sodisfazzjon tal-kbar. B'ugwaljanza, x'ugwaljanza hi, skużawni, x'ugwaljanza hi dik li tagħżel żewġ embrjuni u tagħtihom il-ħajja fil-ġuf u tħalli tliet oħra fil-freezer. Futur inċert fil-freezer, x'ugwaljanza hi dik? X'responsabbiltà hi dik
li toħloq tfal biex intenzjonalment ikunu mċaħda mill-om jew il-missier ġenetiċi tagħhom apposta. X'ugwaljanza dik? Id-donazzjoni tal-bajda u tal-isperma hekk tagħmel. Toħloq tfal abbandonati mill-ġenituri ġenetiċi tagħhom. Di mhux karità. Karità hija adozzjoni li bimħabba kbira trabbi u tħobb tfal daqs li kieku kienu tiegħek għax għal xi raġuni m'għandhomx ġenituri tagħhom. Dik ugwaljanza. Malta wkoll ma ninsewx irratifikat il-Konvenzjoni tad-Drittijiet tat-Tfal li fiha hemm imniżżel li kull tarbija għandha kemm jista' jkun tkun taf il-ġenituri bioloġiċi tagħha u li dawn jieħdu ħsiebha. Issa fisem ugwaljanza falsa nippruvaw nargumentaw li l-liġi tagħna f'Malta teskludi lil xi ħadd. Fisem ugwaljanza falsa smajna min jippromuovi l-aċċessibilità tal-IVF lil minu single jew koppji tal-istess sess. Kontradizzjoni sħiħa fejn id-drittijiet ta' tfal jintesew għal kollox. Li koppja tal-istess sess ma jkollhomx tfal b'mod naturali mhux diskriminazzjoni, imma natura. Imma natura. Biex nikkonkludi, nixtieq nerġa' ntenni dawn il-ftit frażijiet. Li tiddefendi l-ħajja mill-konċepiment, li tiddefendi d-drittijiet u l-interessi tat-tfal huwa dmir tagħna l-adulti. Maħniex sa nkunu popolari meta niddefendu dawn id-drittijiet. Ma jimpurtax. Nappella għas-sens komun tal-membri parlamentari tagħna. Nafu u napprezzaw kemm il-darba il-parlamentari tagħna ħassewhom attakkati f'fora Ewropew għaliex Malta m'għandix l-abort bħala parti mill-hekk imsejħa drittijiet riproduttivi. Kemm il-darba d-deputati tagħna għamlulna unur u ddefendew il-ħajja umana. Grazzi, proset deputati tagħna. Komplu għamlu hekk. Komplu għamlulna unur. Imma mhux barra minn Malta biss. Irridu nibqgħu sodi f'dal-valur tal-ħajja. Ma nistgħux nagħmlu kompromessi. Kompromessi mal-protezzjoni tal-ħajja mill-konċepiment idaħħal l-abort. Huwa vera li Malta żgħira fid-daqs, imma Malta kbira fil-qalb. Naqra ta' gżira f'nofs il-Mediterran, imma li dejjem għamlet differenza. Għamlet differenza anka fl-istorja tad-dinja. Ejjew nibqgħu nagħmlu differenza llum ukoll. F'dinja li kull ma tmur qed tiżvaluta l-ħajja. Ejjew nibqgħu aħna l-Maltin li niddefenduh. F'dinja li kull ma tmur qed tiżvaluta l-ħajja, ejja nibqgħu niddefendu aħna l-Maltin mingħajr kompromessi. Ħallu l-liġi li tipproteġi l-embrijun uman tkompli taqdi dmira u verament tipproteġi l-ħajja. Grazzi.